Christopher Xkembri ta' 45 sena mill-Ħamrun baqa' jinżamm arrestat wara illi mixli b'serqa minn ħanut fil-Ħamrun u żewġ attentati ta' serq minn kumpanija tal-assigurazzjoni f'Ħalqormi u ħanut f'San Ġwan. L-ewwel serqa saret fis-26 ta' Jannar u ż-żewġ attentati l-oħra saru fid-9 ta' Frar. Xkembri wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Dora Camilleri ta' 34 sena minn Santa Lucia u Kyle Mifsud ta' 28 sena minn Bormla ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti fuq allegat serqa ta' brazzuletta b'valur ta' 300 euro minn ħanut ta' deb f'Raħal Ġdid. Iż-żewġ imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Marsen Farrugia laqat it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet fosthom li jiffirmaw kuljum fl-Asta ta' Bormla u li ma jwettqux rejat ieħor. L-Ingliż Martin Paul Underwood ta' 43 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli li fid-9 ta' Frar seraq flus kontanti u ammont ta' fliexken tax-xorb valur ta' 1700 euro. U ġie mixli wkoll li kkawża ħsara lil terzi persuni li tammonta għal 2500 euro. Brabta l-istess każ is-Somali Abdi Ali Ġama ta' 32 sena u Mahmud Hassan Fatah ta' 37 sena wkoll baqgħu jinżammu arrestati wara li ġew mixlija li fl-istess jum xtraw fliexken tal-alkoħol li kienu misruqa. Abdi Ali huwa wkoll riċediv.